Fil-Baġġit 2016, il-Gvern indirizza diversi proposti fil-qasam tal-intern u s-sigurtà nazzjonali. Komplejna ntejbu l-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-Pulizija. Wara li din is-sena ingħataw drittijiet li kienu ilhom imċaħdin minnhom għal snin twal, b'effett mill-ewwel ta' Jannar 2016 se titwettaq wegħda elettorali oħra. Il-ħlas li jingħata lill-Pulizija għal xogħol extra duty se jibda jkun intaxxat separatament b'rata ferm inqas ta' taxxa, jiġifieri bi 15%. Dan ifisser pagjola għall-Pulizija li jaħdmu xogħol ekstra. Din naħsbu li hija miżura pożittiva li tirrikonoxxi l-ħidma tant biżla li jagħmlu l-Pulizija. Għas-sena d-dieħla nirrikonoxxu wkoll li hemm diversi inizjattivi fil-qasam tat-taħriġ, kemm lokali kif ukoll barra minn xtutna, li se jgħinu sabiex aħna ntejbu l-kwalità tas-servizz offrut lis-soċjetà. Biftehim mal-MEPA ser titnieda sistema elettronika ġdida mill-Identity Malta, fejn il-pjanti jistgħu jibdew jinxtraw online mid-Dipartiment ta' Reġistrazzjoni tal-Artijiet. Sar ukoll eżerċizzju sabiex jiġu aġġornati il-pjanti kollha u bekk il-pubbliku se jkun jista' jixtri pjanti b'dettalji riċenti. Bħala notar prattikanti, sistema ta' riċerki hija xi ħaġa li missu magħha kuljum, hija xi ħaġa rikjesta l-funzjoni tagħna biex neżaminaw it-titolu u nofru servizz liċ-ċittadin. Bis-sistema proposta qed naraw tisħiħ fl-effiċjenza ta' sistemi biex aħna nordnaw ir-riċerki u ovvjament qed nameljoraw il-funzjonalità tas sistema għalina n-notara. Qed inżidu l-effiċjenza u trasparenza billi qed niżviluppaw sistema ġdida għar-riċerki tal-artijiet, kuntratti u dokumenti legali oħra fih dan id-Dipartiment tar-Reġistru Pubbliku u tal-Artijiet. Irdoppjajna l-allowance tas-Soldati tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan ifisser li dawk is-soldati mill-grad ta' maġġur l-isfel se jibbenefikaw minn 345 euro fis-sena. Għal-perjodu 2014-2020 il-Forzi Armati ta' Malta assigurat sensiela ta' proġetti li ħajsiru b'konfinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Fost dawn il-proġetti nsibu ix-xiri ta' helikopter, ix-xiri ta' ajruplan, ix-xiri ta' bastiment ġdid, it-tibdil tal-magni tal-P61 u l-bini ta' żewġ hangars ġodda. Komplejna ninvestu f'tagħmel ġdid fil-qasam tas-sigurtà u d-difiża nazzjonali. Għal dan il-għan, 75 miljun euro qed jiġu investiti fuq medda ta' 5 snin permezz ta' kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Dan huwa possibbli għaliex għandna Malta ekonomija b'saħħitha.